U l naseb nasib, rridu li normali, jake jake jek iġi l-ek, jek kiku ma iġi l-ek, jek iġnanna funkxion ġovina, jajdu l negative intrusive tot. Jek t-tibza minna u taħraba, ħatitlef fċertu momenti fil-ħajatijak li jisek mill ħazin ġiet tajjeb. Vera. Issa bieħ tal-nidem huwa li dejjem hemm patterns, dejjem hemm patterns. U aħna nitwildu u ngħixu f'patterns ta' tozz ukoll. Nibża minnha ħafna. Un'ibżam minna l-ħaġa waħda, etnejxu f'ħajja fej aħna kolla dopa chasez nejtu, dopa chasez, dopa minn. Titittijom l-indipendenza ta' ovjament. U titittijom il-ċans li jizbaljaw u li jaslu għalija jindemnejt, tittijla bata liblaħ ma t-tfal. ta' ġar Jiena kli raġu naħdem fuq il-televizjoni u il fil-media soċjali. Passjoni kbira l-fitness u dak-kollu li jistajjina biex inħossuna tajbin mentalment u fizikament. Dak-kollu li nitalem, nir nirriċerka u nistaqsi ser inkunet niddiskuti ma professjonisti u nizb esperienzi li ser jatuna qodda li nistaw nużaw biex neġu ħajitna blaħjar mod possibli. Nil-akom għal-podcast tiħor, Reboot, fejn ħna d-dajjem nesploraw kem affarijiet li għandhom xieqsmu ma s-saħħa mentali, ma s-saħħa fizika, n-intervistaw professionisti, għet ikonna keġu il-ċet li jintom forsi tiġu spirati minnom u dejjem li ringrazzjaw tal messagġi li t u għan katu s-sġerimenti dejjem nħedġu kom t-simaw dawn il-podcast jissa ħriġna ftit muxħazin edin fuq Spotify, YouTube, Apple Podcast, SoundCloud e, u dejjem nħedġu biex taqsmu dawn il-podcasts ma nisi li forsi taħzbu illi illi jistaw jużaw u jibbenefikaw mill-informazzjoni. Bipjaċir pjaċir gbira rġajt <laughs> eh, Dr. Edward Kurmi, illi kien mana fl ewwel podcast illi ħriġna, u tajja pilla najdu illi konna overwhelmed, kif jajdu bl-Inglis, tal-respons illi kienna, eh, jina messaċ partikolari li kien laqatni kien eh, tnej, anzi tnej partikolari, meta semaw ktitkellem għalunna għaluli wasal eżatt meta kelli bżonn dan il-podcast u għalek. Grazzi tal-li, oġbok terġa, taċċetta li sedina, għan għamil l-introduzzjoni l-dejem namel, dr. Edward Kurmi, psikologu u psikoterapista, autur ta' zewċ kodba Common Sense u More Common Sense fuq situazzjonijiet illi l-koll naffaċja eh, direttur ta' G7 li toħla avvenimenti gbar, direttur ta' Malta Daily u għed mill fundaturi ta' Dr. Clown. Jipromuov l-sport u dejem xi proġett ġdijt għaddej, izda jekk jissegu l soċjali dejjem ta' kif nistaw ixu ħajjar, Kif int il-nis? Thank you tal-istadidna. Thank you tal-irġaj ġejt. Naf li bizi u għerna li għacċettajt, li terġa tgħaddi din il-nofsi għamana. Għandi ħafna mistoqsijiet. Kem u għara dak il-podcast li ħriġ fl mkien, naf li jinti tista t-rispondi għom Law L-għol ħagġa li nishtiq insaqsijki hija il-ħsibijiet negativi. Għam Din hija xi li kont nitkellem anke ma xi l-aħħar inkunu għaddejjin minn żmien sabiħ f'ħajjitna. U nibda ngħid taħ kemm minn żmien jien naf jew tfal jagħmlu b'xi ħaġa jew jiġilek xi ħaġa. U f'qalbi pereżempju nibda ngħid isni mhux inkun irrid inkissru dak il-ħsieb imma ngħid ma sa sakemm jiġri xi ħaġa jew forsi ikunem jidħol ħsib negattiv illi jisu jkisser dak is-sabiħ li nkun għaddejja minnu. Għalfej so. jġriek, għalfej isnu jisnu. We sabotage those moments. Xini? L-ewel ħagġa nasib id-du nejdu li normali, jek iġi. Jek iġi fid, ninkwita kik ma iġi lekxa, kik isna għanna funkxion ġofina. Jajdu negative intrusive thought. All right? Dan u li intrusive jitħol ma mdek btitu, ma jitħol, u xor ta' ek. U nasabija naqra jsu reality check għalina. Imma, jekk nħarsu li għahna l maltini iġi fjem dik il-famuza sejng li nejdu għasab fil-ħazin. Bix jtejmen. U nismaxan hin kollu. U rajt, mentalita u filosofija li t-tizzom fil-ħajja. U nasab liktar ħagġa d-dejja nisma nis u jiexua specialment mat tfal tagħhom. All right, iġviet tijom x-komplementi, tajdilom x-proset, aħjar ikun jafu li l-dinja ija perikoluza, jow kifra li jem ħajkun ħajkunem problemi, u sfortunatament ma jtuħom x-dawk il-komplementi, ma jtuħom x ċans li jiexu fil-moment is sabiħ nejdu. Mm -hmm, Kalfej, għax mm -hmm. il-ħazinem, il-tajjepem u id-batijem edha fil-ħajja u nasab il-ħajja, il-batija u l-ħajja jiġu fl-imkien u jiexu fl-imkien, imma għalek hemm dik il-biza ġofina għax naħseb li ġeja minn ġenerazzjonijiet u ġeja anki minn moħtana li jiprovi jiproteġina kultant għax edin tajjeb. Issa, hemm kondizjoni u kollin barra fil-mart mentali, meta bnidim jaħseb li dejjem ġeħi tajjeb. Dak huwa perikolus ukoll għax dak kif li b'dak il-persuna dejjem jasab li ħajkun ona ħaj. Li dejjem il-ħajja tiegħu ħatkun inkredibbli. U r-realtà ħajja tagħna hija inkredibbli imma l-ħajja ħafna drabi naħseb inti taf tal-limni wkoll u naħseb inis kollha li ġew fuq dal program programm ħafna drabi tbatija it-ticket ċans li titgħallem xi ħaġa impressjonanti fil-ħajja tiegħek. Jiġifieri jekk titibża minnha u taħraba ħatitlef fċertu momenti fil-ħajja li jisek mill ħazin ġiet t Vera. U, di xaħġa li pers li ħedimt mater dej, ħedimt flajti ju, matfall, ħedimt fil-forensika. dejem Dejjem kullħat l-est li jitkellem fuq dak li jidu l-collateral damage tal-problema. Eh? L-uġieħ, għara xandi, għara ara għara t dejja, kelli accident u għek. Imma ftit nies jitkellmu fuq il-collateral beauty ta' trauma li dik il-ħaġa sabiħa li titgħallem meta jkollok trauma. U tikber naħseb. U tikber u ssir parti minnek kienna naf minn feta NGOs għax kellu trauma u dik it-trauma bija tallem kiber u mhux tal-li kiber jen iktar nis bħalu. Vera, nisimma ħafna di l-istoria. U ma nitkellmux ħafna fuq. Aw kienem xie film ta' Will Smith, Collateral Beauty. Jek għandek ċan sara. jitkellem fuq id-batija u jien nemmen li rridu naċċettaw id-batija. Ovvijament, mux neċu ti jimħajja ta' batija xalla ħarż tkun id-batija, ma għattajja per mill-ħazin, għal-ħazin jem għattajja pisa dik il-jing l-iswet u labja ti rridu jiexu fl-imkien. U għalek il-moħtan jisu U ma kifet, ma jistax kollok ħajja dejjem tuwa tuwa jew ħajja to nġifiri Jiġifieri it-triq tan-nofs So so it's haja. normal. Ja, normal. Imma' jahna' aħna ngħixu daqsxej jew mm -hmm. ninkwetaw fuq affarijiet li għadhom ġejjin u jistgħu jkun ma jsirux. Jew inkella ninkwetaw fuq affarijiet li saru nieqpa u ninkwetaw fuq. Dik u hemm dawk iġ ta' persuni dawk ejja ngħidu hekk dak li ninkwetaw fuq il fotur huwa dak il-bnida manzjus. Għalfi għax inti t-tġri għara l-inċertezza. Et t-prova t-ilħat ma xaħġa li mandekx il-futur ħatma jaffa. Għarra jabdek l-ansjeta bija. U bat għandek minn ħafna drabi jivvin ta' d-dwejja t-jow għax jgħot iħares l-ura u jgħot jibza jgħu jgħajtar kif kont jien.

U nasib dikija l-ħajja, dikija għalek irdu nejxu u meta nimxu, Fil-prezent. Fil-prezent. U nistaw nitrenjaw l-inna nfusna, ma jini prova ta' nfitte naqra u emba f-farijet li ta' għamil, per eżempju, jini xaġa l kienet, naqra u nfitte ħafna, ma per eżempju xaġa l kienet, meta jġri acknowledge the thought, un bat jisni n nohroċ minn n-nifsi, għet n-ħaris li minn barra u najtejja s-sadaq sekk, uh -huh. Em skills, ma jifisirx li da tajjeb, ma em skills nistaw minnet jismana u għet jajtara. Jiena ekk, l kolu neuden. Għana nistaw nitrenjaw l-inna u fuxna biex nimbidlu. Ma sapuntet li iktar ħadu sabi għalli tista zgur t-trenja li l-ekk nifseg birri sir aware. Em bil-professura Kattel li kidbet ktib u vera interesanti u titkellem fuq dak li għajdu, the bottom line. The bottom line fisser, Hemm dik il-quotation li kull bnidem li jiex fit-dinja għandu li jibża minna u tibda bl-Ingliż ngħidu I am. I am an idiot, I am stupid, I am uh, not as uh, good. U di jisa tiġi haunting statement tal-ħajja tagħna nibżaw minna. U għabel kontet li negative thinking, mela, is bieħ tal-nidem huwa li dejjem hemm patterns, dejjem hemm patterns, u għahna nittwildu u f’ patterns ta' tozzu kol. U l ħajja tana hija bazata fuq daw -tot il-patterns kif naraw il-ħajja, u dejjem hemm it's a repetition. Mela jekk kiena trabbejt f'ambjent fej missieru hom kienu jgħidu kemm hu bravu huk, mis hekk iktar bħalu, Um, it kienu kien jiġu l li ma gostos hu gostus huk jiġifieri inħin kollu murnaħ il-futbol u dejjem u minni. Hemm um, ċans li minar ma Tibda Tibda tassorbi l-idea l inti, perżempju, second best. Allura fil-ħajja tiegħek jekk tiġi għall-università jew tiġi biex t tejtu l edha kija, jien second best jiena. Issa dikja pattern. U hemm min jgħidx ħajtu kollha f'dik il-pattern, u jħalli dik il isa enerġija ta' fetwaħ li jiex is-second best. All right? Issa issa tal-ħajja hija, Ma inti tinduna li dal-pattern. U ħafna drabi xogħol ta' psikologu li inti tasal biex tifhem u l-bottom line tijak. Aħna ngħidul dak il-haunting tot, dak il ħsib li jafi kistre ki dej, ek dej miġiħ mm -hmm. F-situazzjoni t-koro, per jek konto ma t u spiċċajt pitċajt maħħa, t-iġi, f-sekonda t-iġi frase. Jek kelle problemi maħħom, t-ibda t da kollu għax jienek, Dejjem t-iħontijak, dejjem t-iġi warajk dil ħaġa mm -hmm. mm -hmm. I-sekandek xadina f -u spaltek. Mm -hmm. da kolu, u da kull ċans li kollu, jipes-pisflek u l Int, ma tiġ tajjeb ta' u inti jekk titħalli jikber itteħ karawet inħin kollu tqod tisimgħu. U għalhekk dejjem ngħid toġġ tagħti xtieq dik ix-xatina u qed jgħidlek u ħajib għal ħajtek kollha jgħidlek dik il ħaġa imma int għandek dritt li tażel li taċċetta li għandek dak il-sieb u mbagħad tiddeċidinx tagħmel biha. Imma l-importanti li ma tagħtix dik l-importanza. U sabiħ ta' daw n-nis, meta jindunaw li għandhom il-poter, li waqfu l-ħsib, mux jwaqfu li għat muħa terġa tiġi, jow mux għat kompli tiġi warjon dik l-ħsib negattiv. Għax inti dejjem jirġa, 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 jirġa. Imma li jazlu, jaċċettaw li diġeja mit-sijiet, min-ommu, min-missiru, min-xajxim ġiba li kellum fil-ħajja taħħom, ħaġa xaħġa kienem. Imma inti meta taċċetta li hemmda dal-pattern Unbat int intandek il-power li jisek tejt minna, ekrit namel ħajti kolla, u għem tġi, ġi għallu l-awareness li semmejt, u għall-lowel pass. vera vera. u dawni it tools dejem li provan fit jien, dejem najt, it's an open secret, jien per eżempju xaġa li kienet id-deja, ħafna il-lack of self-confidence li kelli, u kienet xaġa li rrit inkisser. U tibda titgħallem u jien nħu pjeċin għamilom dal-podcast għax ta' titama per mezz ta' staa, kom jisa kisma l-eksa tista toħroċ minn daw il-negative patterns u l-istess bl-istess mot um, chasing happiness fil-sens illi kullħat jishti li kun iktar ferħan, per eżempju jiena nipprova nkun ferħana fiktar fl-affarijiet sempliċi miexja fil-kampanja, per eżempju najċinu ma liktar affarijiet li na ferħani. Imma millux kontet nisma dan il-podcast partikolari u kienem din il frażi li vera laqtitni. Meta bada jitkellem dan il raġelqat għal meta jiena najt din il frażi inti tista tazel li tkun ferħan u le, għal ħafna nies jirrabjaw u nishtiq nistaqsi għalile għri xtaħseb aħna nistawna nazlu li nkunu persuni happy u għal ma tistax tajda li l li u fqir per eżempju ħafna li kull jom jieġilet biex jisplike la li ħat falem mill mart imma aħna il-karatru tħana. mm -hmm. l li nkunu ferħanin jew le <laughs> li nistanejtu li kollha twildna bċertu biological, ċertu ġenetika, li għada ġofina, all right? U um, mish faċi, mish mis ħaġa daqsek sempliċi li tejt Iva, jow le għaw. Imma, realta, għanti kif tispiega li ċertu nis li vera mandomx fluxu kontenti? Kif tispiega min, per eżempju, kollu trauma u jitle fil-xaħat f'dik il-trauma u bximot jow jħor jaffida u għara? Ġifiri, ħaġa wahda li nafu. Iħsibietu matana. U minn għandu dritt jihur xsibiet ta' għana. Xaħtiħor, jekk ħatħalli xaħtiħor, jekk dak mela tista' tinsa, minn ti xaħti kun kontenta, xaħti bbazarruħek, u mħafna nis li baza jibbazarruħom u semmejnija fl-ħar darba fil-podcast, fuq ħattiħor, fuq xijasbu ħattiħor fuqhom. Imma jekk jina n'um fil-ħodu, un'għamel s biex nejt pozittiva fil-ħodu. Dġa, jem ċans li il ħajja jek tibda timxil qoddim. Il-problema jt semmejt importanti, we're all chasing happiness. Ok? Nibza minna ħafna. U minna l ħaġa wahda, et fħajja fej aħna kolla dopa chasers nejdu, dopa chasers, dopamine. min, dopa minn għadik il-kimika sabiħa li nisimaw squirt fil-moħ li tiġi u tatik ħafna kontentetza u isek motivation fil-ħajja Issa imqarba din dopamin għalfej għax inti tista' toħodha baffajt negattivi wkoll u ikunu folots fis-sens il drogi l-alkohol, il-porn, daw koll għu affarijiet li ituk doparax. Aħna naħseb li qed jiġi huwa li qed nitilfu l-abbilta Meta per eżempju tuħroċ timxi naf il-dopamin il rax tiġi iktar bil-mod. Bil-Facebook u bil-Instagram u bil-affariet kolla, etniħdu, niħdu, minnux min kontat naqra dan il-ktib il-li beda jajt li il-social media, il mobile il-feħ huwa slot meċin il-ħin kollu ijat fil-but, immaġina xetitina, l-għajt nitilfu l-abbilta il-dopamin rax tiġi bil mot iktar. Mux qed inkunu rridu qed nitilfu dawn l Per eżempju, connection, il-connection, il-naqha hija differenti intervju, qed niltaqa' ma' xi ħadd u qed ikolli konversazzjoni bil-mod għajmin dawk il dawk il-ġenijiet mal-ħbieb tagħna. Dawk um, Daw jurruna biċ-ċar id-differenza kemm mi kbira. Jifieri meta tħarsli anki l-ġenerazzjonijiet meta nitkellem ma' U najdilom li ħana forsi ma kien nix namlu. Għara kuna nħorġu, nfittxu, namlu xie kemp xie mkien. Min fil sa fil-ħaxija kuna kunu barra l-ġenituri tana ma jinkwetaw xalina, un nġu, niklu, ndaħlu l-kullħat, fidda ma naċta tek nizu klab, kulħat għandi. Iġi firri, imma kienet, kienem jisu purpose fija, u metanara l-lum, emmin, jamil ħafna zmin id-dar, xaġa um, sabiħa li għetlek għadni kif ġej konferenza tal-e-sport. Ija. kont li patanċ kif smajt li e-sport huwa dil ħaġa li, li, li t bil-PlayStation u d-dim screen u t tilab t sport issa s naf li diħat tkun parti mill-Olympics. Għalfiex l-Olympics. Et jinżlu il-audience il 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 u il e sports għanda audience enormi fil-dinja. Għi e-sport ċini? ma E-sport nis li huma professional li xoħlo uwa li jilabu, per eżempju, il-PlayStation, kontra xoħxin imma għandhom masus, għandhom psychologist, minn kollu xie teams li fi U l-psikollu li kienet jitkellem għal-isma, this is a reality. It-tfal Illum mur id-dar ta' ma' sma' kif jent, all right, Ivo, all right, kellimt ma' l-ħabib tijaj fl-Argentina, ma' ħabib tijaj, kif kellimt ma' għax la' plea sports ma' xom, ġifiri, jinti til il-headphones u til-ab per eżempju, futbol, tal-fif, imma jgħar realtà. U mwaj, għaddik ġdwija t-smaħom d-dar, jgħin jgħabba d-dwija. Nemmen li għanna ħabta ngergru fuq daw l-affarijiet, għax ma' nafux u nibżaw minnom. Ment il-realtà hija we have to integrate them in our life. Alfe, għal they are reality, pal artificial intelligence. Kulħat li imma meta titkellem ma' tfal, jew titkellem ma' ċertu nies jgħidulek hemm affarijiet inkredibbli jistgħu si hemm affarijiet perikolużi wkoll. L-internet meta daħlet l-istess ħaġa konna ngħidu, illum ma ngħixux minnar l-internet, imma il-problema hi li l-ġenituri qed igergru fuq dawn tip ta' affarijiet u iktar mill-jek dal-psikologu f'dal-konferenza l-isma, you don't lose anything jek inti aqbat ah, PlayStation, uqt maħo ab maħħu, maġi tifel iktar dek jek il-PlayStation miħu, millijek t-uqt Gerger li jek il-PlayStation. Vera tajna. U dawnu ma' realta tal-lum li rridu naċċettaw. Dan il-podcast ma kienx ikun possibbli mingħajr. Well these loyalty scheme. Spend 50 euro and receive 3 euro cashback or 400 bonus points. Spend 100 euro and choose between 7 euro cashback, 1000 bonus points, 3 packets of water or 5 bottles of soft drinks. Double points when purchasing Carrefour products. Download our loyalty app and redeem your points for vouchers and cashback. Find more price drops at Welbee supermarket. Redelmar frottil Bahar P'toma unica al kul stajun. F contenituri facili bishi infetu. Fredelmar. Fredelmar. Bahar ta qualità superiori. Al kulhat. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Vita. If it's cheese, it's Fior di vita. Why believe the hype when you can taste it? The Pepsi Taste Challenge is making its way to Malta. But can your taste buds handle it? There's only one way to find out. Take two sips from two mystery cups and tell us which one tastes better for you. Take the challenge and follow your taste. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle, and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolios authentic Greek yogurt. Baroness is a low in fat, lactose free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurised milk, Baroness. keeping you healthy. Baroness. Gulon, a selection of sugar free biscuits. ovvjament dik id-dopamina hija differenti. U aha, nemmen li um, biż-żmien dik il-ħaġa li inti kollok bżonn preżempju dawk il thousand likes fuq il-page tiegħek huma ta' sodisfazzjon jistawituk jistgħu jtuk dik id-dopamina li għandek bżonn, imma hija differenti mid-dopamina ta' xi ħaġa li pereżempju għamilt il-maratona innexxilek tirbaħ xi obstacle f'ħajtek li qat ma' innexxilek maħsibt li ħajnexxilek ta' mila. Proġett hemm ħafna modi kif nistgħu id hija xi ħaġa vera sabiħa imma qed nieħdu dik il-quick fix. U qed ninsaw li dik hija naqra false happiness meta tiġi instantanju. U li ma t-tik fil-verita. It-tik, għax id-dopamin għan reċerka turi kħiġi għiġi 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 Int bil-eħda għet niskrolja, per eżempju, niskrolja. Wara ħafna tiskrolja, iġi dak li jino rajt, inti ħatħos, tara xaħġa li ħaddaħek, ta' di tiqpaddej, tiqpaddej, man the end of it. addiction part, li inti un you need it. U differenza i needing your phone u tmur timxi fil-kampanja hemm differenza kbira, ġifiri il realtà li li dil ħaġa tinbidel ħafna, imma jekk inti ħadd ittrenja l moħħok li l-kuntentezza tista' tiġi biss bis-social media. Dik ħad tiġi addiction. Qed nitkellmu fuq il-kuntentizza u jien rajtlek lek li insegwi u nara dak kollu u lek dil-kwot vera interessatni. The less you care, the happier You will be. Meta dejtejt il less you care għal xi xdejtejt. Naħseb kien hemm xi sitwazzjoni u nemmen ħafna fija li fil-ħajja sfortunatament ngħixu ħafna għal xi ħasbu ħaddieħor għal dil ħaġa li dejjem, emma l-ġirien o attent, xi ħasbu fuq itzijiet innanniet u hekk. Emma hemm il-ħaġa li ma tixt titlef kontroll kompletament li tejx għal ħajtek li inti tgħix għalik li kuntentizza ġermin ġewwa mush min hatti hor allura to care less about others is not for sense li you don't li, li my collox empathy ya li li my collox the imma li ya shaja sabbi i don't care what people think about me amma dik mush bizmin jiba to security. Kinem zmin inti fejkont Nasab, zgur li kien hemm u nasab bil-maturità u biż-żmien tiġi preżempju jekk ikollok it-tfal. Ma tistax dejjem kun nice magħhom, ma tistax tkun a friend tudhom dejjem nibża minn din ħaġa li it-tfal tiegħu ma ħbib tiegħi, xi tfal mhumiex bib tiegħek, it-tfal tiegħek titedukhom u xi drabi tittoħ ċertu deċiżjonijiet li huma mhux ħajkunu kuntenti, بيا. <مسم> يك انت حبيب قد مو حتى تعزل دو السيتواتسونيت اللي هو هيدي وبيوم هاي كلهم شي بانشمنت يو هاي كلهم شي شهاجه لي مش حتى كونتينت. كونتنت ايش تعمل ديك يال هاي <تصفحك> اتس اتس سترجي ليدي ذا <تتفال تصفح> بي بي هورا ليش ما تانا انا هي احنا لازم نكون الجينيتوري تاعهم ما في الدنيا لا اثنين يشلوم تتيوم الاندبندنسا تاع اوفيامنت وش وتتيوم التشانس اللي يزبال u li jaslu għalija jindem nejt trid tilaba tal-ibla ħma tfal. ma s <grick sens. <Buffalo> <grickreath> Tajba għad. Jajdu l Socratic questioning fit-fisser li taf għamel, imma minn flok xħaj xħajġri, iġġalu <loyalty>. jasal għalija wahdu. U di vera miex faċli. Għax jek tejdlu int ma tistax toħroċ. Iktar ħat-teħlab titli uħroċ. Imma jekk inti ħattihu interess u tejlu għal fejti xtiq toħroċ, tal-għabba tal-ibraħ. imma xiem li joġbu, għax namlu għek, alright u meta namlu għek un u tibqa sejjer biex tifem fej sejjer f'moħħu. U bat għajnduna wahdu ħafna drabi li ċertu deċiżjonijiet li ħa forsi ma kienu laħjar għaffarit fil-ħajja f'dak iż-żmien tiegħu. Imma jekk inti ma t tiġili fit-terapija, jiena qatt mar nexxieli nejn il xi ħadd meta tgħidlux għandu jagħmel. Ma ta’ħdim hekk it-terapija, għar kif nispiċċa kieku wara, niftakar fil-bidu hekk kondim nipprova parir. Ma ntihomx parir. Jiena meta jiġu għandi inġalhom jaħsbu u jaslu għal konklużjoni taħħom billi nilaba tal-iblaħ. Fis sens mela tixtieq dak dik il-partner jew dak il-bniedem li qed iweġġak qed isawtek għalfej. Ma'nx rajlhom dak mhux tajjeb għalik. Jien ngħidilhom x'alfej wasalt f'dik is-sitwazzjoni fej għadek tħobbu. Laħu kamita bieħaddejt, nisa mżaw ma kullħat fil verità mal l-familjarit għana. Dejt nisma di fuq kif inti bniedem mux taqbotu isma għamilt ħazin, imma le, proset għamilt tajjeb jiena dar boħra, per eżempju, immaġina inti għamilt intervista, Prosa id-wil per eżempju kem mort tajjeb, imma jiena minnek dar boħra ndaħħal dan l-element. <laughs> <laughs> Ovvjament, fejn u negativ mux jom il-proset, ġvi xaħat jgħat ma partner dik il-partner t-sawtu, mux ħanajlu proset kemmet tamel tajjeb, jien ħan iprovanajt nas u għadifiċ diffiċli għalik, għax s darba li ġarada, um, per eżempju, t-istat t ftit għalfej jisek jt s-sibba biex forsi taħrab mid-dir-relazzjoni. Għalfej, għax billi nejdu, mux id-dinja kolla kullħat, minn jaf kem il-drabi dik il persuna semata li missa t-tilqu. Mux ħata għadem, tkun jek għandek il-poter li jinti l-xaħat għandu xandu jgħamlu jgħamlu nibza minn dik, jek xaħat jġi jgħidli, thank you, għax jinti ġalt nina Nibżax dal-bnienem ħajkollu bżonni iktar fħajtu jekk nerġu dik il-ħagġa sabiħa li a person is in charge of their thinking, kien iġtik dik il persuna meta toħroċ mill kamra ta' terapija, tejt I am capable, not my therapist made me capable. Hemm differenza kbira. Ah, xi ġmien. Imma kontet issemmi tfal vera xi ħaġa importanti. il wejta ta' kif aħna rridu nagħmlu parenting magħhom huwa totalment kif. Differenti minn kif

ta' l-ġenitu u minnu ġvijek ta' l-Kardashians. Għan dikja Dik tipik il-family, imma jmħafna nis li jisperaw għal dik il-ħajja u jgħidu daw kuma ġenituri tajbin. Ja, indulgent. Jinta fal-fejn naħseb il-ġenerazzjoni ta' għana, jgħidu minn ti b'ġenerazzjoni fej kienu għalmenu mija jkienu d-disciplinati ħafna. U kienem ċertu għaffariet li kienu jidejquni, per eżempju,

Jow tajjeb jew ħażin. Jista' din soldati, fehm tiġifieri ġol armata, Ġifiri kollox bir rules u regulations. Dikja old style of parenting. Ma tix dik. Hemm u għek. u hemm min jgħidlek isma' d disciplina m'hemmx isbaħ minna. U taqsa l ma' ħafna nisli li jgħixu għadek imma aħna ġejn minn ġenitur ta' Victorian parenting fej kienu jsawtu, anke l-iskejjel fejn kont imur kienu jsawtuna, ġifieri meta kellek mm -hmm. punishment, kon ta' Affajt bla sens <laughs> li iktar ġaluk tmur kontra dik l-autorita. La mm -hmm. Illum, em dik li jdu authoritative, authoritative parenting, ja differenti, ija believing in the independence of your child. Ija dik il-ħagġinti temmen li you can have a dialogue with your child u jasal l konklużjoni xiex ħajja ħajatiju dik miex indulgent, indulgent hija l-estrem liħor li għax missi kien jisawatni, ma jina t għan li huwa l-estrem liħor. għana li rridu ma t li konna dialog li nista npoġġu bil-għeda u niprofaw nifmu għom u ma jifmu l-ilna. Imma un bat ma il-social medias, il-programmi il il li t-naraw, em, em et għom ċini għal-komunikazzjoni, ċini dik il ħaġa l-valur ta' dialog. Ju għetnu kemm kem għandek likes, kem għet kapaxi. L-lum, biex tkun ġenitur, jow, jina fi dot, whatever, ma' miex faċli Miex għatma kienet faċli tal-li tkun ġenitur. Immissem ħafna ktar challenges. m challenges. U għalek ħafna netkelma t-falli Jiddu li ma jċeku l-itfall ta' Mija fil-mija, per eżempju, dik għanaddi. Għanki il-commitment xuwisa miex xaħġa fil ħadar bas ma ħaġa tal-wax, ġri konġo kamra, li nasab fil-futur iż-żwiċ kun għal-tlet snin t-firma un bat jek il-renewal. Mela, mela. Għallu li iż-żwiċ u għanka di t-tfall, ħe t-bellaħni, per eżempju, għanka jina t-tkellim għu għat jina provajt n-tijom laħjar. Għallu qabel konna najdu, per eżempju, t-tifel

min arma jaħseb jasab li dakwa għattib ta' raġi li tinfeċ u jisbitċaw jamlu l-istess bal pal mamlu ommum f'tal kas. Mm -hmm. U emmin ma jgħatċettax l-alkohol, emmin jgħajt ma' jena Jgħda jibda jivvinta l praspar mandu xċans mi għaj, jġifiri juzaw dik għax għandhom il-moħ taħħom u raw fil-ħajja taħħom li ma jishtiqux, mm -hmm. li terġa t -gri dik li ġara l-missirom jihul l-lomom. Kiku kena, għaxie, etnoqorbu lejla ħar, aħna tkellimna mella fuq il biex l-uni konkludu. Kiku kena nissuġġerixu l minet jismana. Aħna smajna li, social media kważi kważi dejjem dajem t fuq f'kull podcast tal s-sarit parti minn ħajietna. Vera konxja taħħajin u vera etniprofa najt l-nisis ma' isma' l u affarijiet li jamlu kum iktar xenik tarħ. Niftakir t-tej, daw t-tej xaj. I taqlu kumbi fil-ħod, mux dajem faċet, dajem ġili ġili ġiġu jumej. Fejna jt-ismajiet, per eżempju, un-kunda, un-induna li rġajt tħalt f'dik ir rebbieħ Toxicity. Infittesh, un-battir t-nerġan um. U di ħaġa li tal-limt dal-ħar li għal inti taħdem fuq ħaġa ja faċ li terġa ta' ġiviri ma' jifessirx li jinti il-graf ħatiq pa' dejjem tila l-fuq taf kif Le, fatti bil-fors, fatti jem dak li jgħidu 21-day koncept, nafx jek smajt. Imma d-dizappuntata kultant li 21-day concept huwa, jek jinti t ta' ta' sigaretti, i għal 21 days, u 22 days, so post ikun easier. Miex ħaġa sempliċi biex nispiegħaxi, l-ekki ma' jisek għandek autostrada, fejn ti dejjem kont pejje, per eżempju, u moħħok dik il neuro partway dejjem t filodu u sigaret, mela, il-talima li dejjem tajt li l-moħħok u għalli meta t-un filodu t sigaret U kull darba li għamilta tal-21 days dik il ħaġa inti jiseg, bat xismu xkora sement malartu, u tfajta mal-art u għamilta, għal-prezempju 20 sena il-ħaġa, ħagġa Għandek l-autostrada, -la ta' sigaretti jemmeda, issa biex tibda habit ġdida tajba, emzol li ta' 21 days ġodda b'siment differenti fuq lejn, jek jinn nishtiq nijaf mis sigaretti, irrit nuħoda in 21 day concepts. It's not that easy, għax ovvijament 21 days, imma it gets easier. Jek jena nata t-sokkor, per eżempju, l-għolġran t-bda n-raġilat kullim kien, t-ċukolati sirru izbaħ, imma jek n għamet 21 days, 22-dej għad kun izie. U bat jek n għamet 21-21-21, unibqa sejjer dak il-21 fit-tajjeb, moħi iktar jitholf ġol pattern tajjeb. Eżat, ċaj, ġiri, it is de concept Neuro, neuro neuro plastici, Neuroplasticity 거지. Neuroplasticity <McL wellness> <especially main knowledge> Neuroplasticity Inti għat familja Imma biex najda F-mod sempliċi u ikkoreġin jeku xet najda tajjeb Ija izek palma jina rrit nitrenja ideja rritna namilla l-mas nitrenja bil-mod Neuroplasticity tiġri F-mokħi Ezzat Meta jikollok il-memory muscle Li dik il-ħaġa Tafx għandek ta' amel jisa t tiġi automatic Imma ma tiġiġ automatic ma l Tit-trenja li għalija u t tiftakar u t-resisti u jek ta' għaj relaps ma' jfessiex li mallow ħatmur fuq il-autostrada l-ħazina imma ħadkun iktar faċa xen nisġiġu għandi, per eżempju, OCD u kollom relaps, per ta' obsession compulsive imma mallow jindunaw li għetimurru ħazinju u mal għandhom il-kapacita xe kunu ilom jiexu ħajja Min dik l-OCD ikunu jafu u għandhom jisom dawk lodda li jistaw jizbaljaw ma l-lo jindunaw jirġo jmurru fil sensi il-tajjeb. Iġi vidi normali, mela vera spiċċajna b'nota tajba, iġi kemm affarijiet li ħanna nabżon fħajitna, kemm fuq suġġed biex nkunu ktar serjeni fħajitna, jek jina naf li jisma miex I u għamlit li tajib. Mela n iktar n-inkludi għajktar. N-ibdana mill-għada xejni għaktar spess. s tibda t-itħol fi s-sistema. L-istess bħal fitness, l-istess bħal cold exposure, bħal reading. every day that goes by l-interne xilek t-mur t-trejnja. Mandek x-tibza għaktar li m-tiċħa t-trejnja, għaxħa t-ġi normal għalik. Għansi. Għalina, x-tibza. Iżgħat. Dejem kont sportiv, dejem. Imma il-ġiri u l-maratoni u għek iktar issa fil-sajt fuqom, fil tajjeb imma għadni l U naf li rritnam il ħafna 21 days u kultant moħi ma jtinix, ġvi kultant rrit dik il-ħagġa li tuħu break u għal-fejle, imma laqwa li ma l il tinduna li jisek tittamaġa ħagġa biex tajn dik il-situazzjoni u s-sib dik li vera tista tajnek. Fantastik, vera spiċajni għat tajjeb, għaxan kieta t-tama li l-dawk li qed jismaw nas ma jina nishtiq nirranġa din l-erja ta' ħajti kollu xo possibli, daċxajn irriti kollu kwil, t-tkun daċxaj rezilienti, irriti kollu xejn disċiplina mi għak il-nifsek imma għe affarijiet jistaw jimbidlu. Iva, jek tisma lilek l il-nifsek. U jek temmen fik il-nifsek, iġi fl-axar mill-axar għandek il-kapacita għax kifet tabel u għal-persuna li għafjim bidel. Mux ħati, u um. jek inti jow t-muran xaħattu, jow xaħat jajlek għax jien entek, maħax imma vera n ta' Baha, t n-nix Imma inti t-fitx person li għaf jajlek kemmet timxil għoddim, kemmet narak tajje, bx ta' għamil biex tajn li l-ek il-nifsek. Nasab dikja persona li ta' Fantasti, grazzi ħafna. Min qalbit li jom k t et ħafna nisem barra, kler. U di xaħġa. U neħu għost, ta' xanki forsi xi darba l-atfal jikbru għajik, bro, jismaw di, ma' jkunu xi għafu minn jien. il-podcast, walaj. Ta' vera na' prezza. Vera, grazie lilek, le, kħana u podcast tiħor di għunajdu l-kom jek tistaw, smu dan il-podcast, ma' xaħat li ħajħu pieċi jismaw din il-konverzazzjoni. Għam t-hafna pojn, serġajna ma tant t-hanna interessanti interesanti, nittama li s-sibu interesanti jintom u kol. Grazie għafna u nil-taw podcast tiħor. Thank you